L-20 sena tal-ekiriex, min april fuq 1. Felu il-sentejn minn din leġizlatura it-tella kabinet mannis din id-darba mal-anzjani fi residenza San Vincenzo Depol. Motu li laqa fil-prezenza ta' bostaanzjani li ġejjin min uqsma differenti tal-ħajja, il-Prim-Ministru Roberta Bella ħabbar proġett pilota li permetz tijaw l-anzjani se jirċivu kura intermedjarja aktar immedjata f'din l-istess residenza. L-umjet f'għada l-inħabbar? li fil-ġranet li ġejjin se jkunet jiskatta proġett pilota li se jkunet ibiddel loti tas servizz tas saħħa lill-anzjanità nek kif nafuħ. Illum sala u ġewwa San Vincenz se tkun qed tinbidel f'waħda ta' intermediate care. Intermediate care ifisser li meta anzjan jew anzjana li tkun qed tgħix ikolla bżon nil-kura, ma jkollix għal fejt fil-Departement tal-Emerġenza ġewa l-Isptar Mater Dei, izda tiġi għawnek tina tal-kura u meta tfiet kun tista terġa tmur l-ura l-ħom taħħa. Dan il-proġett pilota se jibda b'kollaborazzjoni ma' zewċ tidjan tal-anzjani u għara li analizzati r rizultati jimfirexu kol ma' dawk l-anzjani li jiexu fil-qalba tal-komunita. Fil-fad Dr. Bela Sosta li dan u eżempju iħor ta' kura u għajnuna specializzata. Dr. Bella refera l proġetti li saru diġa f'San Vincenz de Paul, fostom l-investimenti f'apparat mediku li modernizzar ta' diversi swali kif ukoll il-ġinin għall-anzjani bid-dimenzja. Da' minn barra investimenti oħra li qed isiru fid-djar tal-anzjani fostom it-lestija tad-dar tal-Furjana u l-ħruġ tat-tendera dar tal-anzjani f'Bormla. Il-Prem-ministru fakkar kif il-Gvern kompla jissussidja ta l-prezziet tal-enerġija u frastabilta fil prezzijiet ta' prodotti essenziali, daħal aktar medicini fuq il-formularju tal-Gvern, ziet il-pensionijiet u daħal mekanizmu addizjonali kontra l-olli tal-ħajja. Dan fil-waqt li ma daħal lebda ta' xieġodda. Il-Prem-Ministru tem id-diskors tijaw b li l-Gvern u għakommess li jibqa jilħa li velli dejjem uħla fil-qasam tal-ansjani. Mux bis floti ta' servizzi izdaw kol fil kwalità tal-ħajja u l-moddin jitus li l-ansjani għandhom jiexu f-pajizna. Ma li uhosu, li jistajajx ħajja komda jekku ix sbtar jekk ix tal-ansjani, jekk ix għet jibqa fil-komunita. Teħx fejteħx. L-ansjani taħna nemnu li għandhom min kwalita ta' tajba baċċess as servizzi kollha ta' saħħa li u pensjonijiet li jkunu dejjem Sadan it-tant il-Ministru as saħħa ġew bela qal li biex l-anzjani jgħixu ħajja komda jeħtieġ li jkollhom isserħan il moħ Is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Melkin Pola Ġużgali tenna li flimkien se nkomplu nitkellmu man-nies favur Malta u Nisa. Matul din il-laqa t kol numru ta' anzjani fuq l-esperienzi tagħhom u mal-membri tal-kabinett diskutaw il kwalità tal-ħajja, il-parteċipazzjoni tagħhom fi dinja ta' xol u l-involviment ta'hom fil-komunità.